Taħħa għal-miliet bħala President Miriam Spiteri de Bono ta' tħarsa lejn il-kisbiet ta' pajjiżna matul is-sena fil-waqt li tkellmet dwar it-tama u l-kuraġġ għal-ġejjieni. Il-President ta' Malta fakret kif din is-sena pajjiżna ċelebra anniversarji importanti primarjament is-60 sena mill-indipendenza, il-50 sena minn meta pajjiżna sar Repubblika u l-20 sena mid-dħul ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Nittama li din ir-riflessjoni tenna narfu l-fatt li l-preżent li ninfabu fih issawwar minn passat mimli sagrifiċċji u kif il-futur jiddependi minn dak li nagħmlu b'mod kollettiv aħna lkoll. Dan huwa pass importanti biex bħala poplu nimmaturaw f'kuntest demokratiku. Kien hawn li nnutat il-ħidma ta' pajjiżna fuq skala internazzjonali matul din is-sena b'mod partikolari kif Malta servit bħala membru mhux permanenti fi ħdan il-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda kif ukoll bħala Chair in Office tal-Organizzazzjoni tas-Sigurtà u Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE. Il-ħidma ta' Malta f'fora internazzjonali tirrifletti l-motivazzjoni ta' pajjiżna li minkejja ċ-ċokon tiegħu jibqa' jibni l-politika barranija tiegħu fuq il-pilastri strateġiċi tal-paċi, sigurtà u prosperità fost il-ġnus kollha. Spiteri de Bono fissret l-importanza ta' din il-ħidma f'ċirkostanzi bla preċedent f'żewġ konflitti li għaddejjin b'mod simultanju fl-Ukrajna u l-Lvant Nofsani hawn awgurata l-impenji li għandu pajjiżna matul is-sena li ġejja. Imbagħad il-President ta' tħarsa lejn il-kuntest lokali. Pajjiżna jinsab fil-quċċata tal-istatistika Ewropea fejn jidħol ix-xogħol u tnaqqis fil-qatt. F'dak li għandu x'jaqsam ma' drittijiet ċivili, Malta żammet posta bħala l-aktar pajjiż Ewropew li jippromuovi dawn id-drittijiet. Hawn ta' tħarsa b'mod partikolari lejn l-opportunitajiet u l-isfidi li pajjiżna għandu qudiemu bħall-istil maġġel tal-ħajja u l-pressjonijiet soċjali marbuta ma' affarijiet materjali li jwaslu għal diversi problemi personali anke ta' saħħa mentali. Nemmen li bħala poplu kif dejjem għamilna b'dedikazzjoni u determinazzjoni kapaċi ninaqdu u niffaċċjaw dawn l-isfidi b'mod effettiv. U bl-għaqda bejnietna għandna naslu. Il-President kelmet ukoll dwar l-importanza tal-ħarsien ambjentali minn kulħadd fil-waqt li selmet lil komunitajiet internazzjonali li għajxu f'Malta. Qabel nara b'mod partikolari nixtieq nirringrazzja lil Maltin u l-Awċin kollha tal-mod ta' kif ilqajtuni bħala l-kap tal-istat ta' pajjiżna. Inġeddet magħkom il-weda li b'umiltà nagħmel ħilti kollha biex minn dan l-irwol inkun ta' servizz għal Malta tagħna u l-poplu Malti u Awċi kollu. Il-messaġġ tiegħi huwa wieħed ta' tama u kuraġġ. Ix-xewqa sbieħ, l-altruiżmu u s-solidarjetà huma marbuta ma' dawn iż-żminijiet festivi. Inħeġġeġ li jiġu estiżi għal tul is-snin kollha.